Mela, saqsejtek kif qegħdin nikkomparaw mal-Italja li kif għedna, ġifieri meta konna bħal l-Italja bħalissa. Iva, aħna għadna fil-bidunet. Infatti ħafna nies jgħidulek kważi 140 każ mhux ħafna għal Malta, għadna fil-bidunet. U propju għalhekk aħna qegħdin nagħmlu dil-miżuri. Qegħdin nagħmlu dil-miżuri biex aħna ma nkunux bħal l-Italja. Aħna ma jistax ikun li naslu f'sitwazzjoni fejn ikollok nies, ammont ta' nies li qed jimirdu, ammont ta' nies li jkunu qegħdin ikollhom bżonn jidħlu l-isptar, ammont ta' nies li ħajkollhom bżonn l-ITU u aħna ma jkollniex sodod biżejjed. Allura dal-miżuri qegħdin nagħmluhom biex aħna naqsu l-ammont ta' nies li qegħdin jimirdu. Koll li qegħdin nagħmlu hija kemm jista' jkun intawlu il-graf u niflatinjawha. Ħalli inti jkollok l-ammont ta' nies li qegħdin jimirdu ikun jistgħu jilaħqu magħhom is-servizzi tas-saħħa. Imma ġifieri inti fil-peak qed tara xi numru hekk għal Malta compare. Huwa diffiċli ħafna tgħid kemm ħajkun il-peak għaliex jiddependi. Jiddependi. Mhux se jibqa' 150 imma. Mela, jaf jitlab eluf. Żgur, dak huwa xi ħaġa li inti tistenna li n-numru ta' nies li ħajkun hemm li jkunu morda at any one point in time ħajkun qiegħed dejjem Jiġifieri jista' jkollna eluf ta' nies infettati. Li qegħdin nippruvaw nagħmlu hija aħna li naqsu dak li ngħidulu l-R zero li inti kemm ikollok nies li jkunu qed jinfettaw wieħed lil ieħor u dak jonqos mezzi ta' kontroll. Allura jekk inti tipprova tnaqqas kemm jista' jkun dan l-R number, hemmhekk inti tnaqqas ukoll in-numru ta' nies li jkunu affettwati. Għaliex inti l-persuna li jiffetta wieħed huwa mod. Jekk inti jkollok persuna li kull darba jinfetta tnejn oħra, il-firxa ħatkun ħafna iktar. Il-virus, kemm idum ma xaw diskussjoni, kemm idum fuq oġġett? Iva, li qegħdin naraw hija l-istudji qegħdin ikomplu javvanzaw. Għal-bidu aħna konna qegħdin naraw li ġeneralment idum bejn ieħor 48 hours tajjeb, però iżjed ma jkollok temperaturi li jkunu iktar kisħin hemmhekk jista' jkun li l-virus idum ħafna iktar. Allura qegħdin naraw li jista' jdum anke forsi ċertu ġranet. Kemm ġifieri? Hemm min qed jgħid li jista' anke jdum sa 7 ijiem fuq ċertu temperaturi li huma kesħin ħafna. Però aħna u Malta għandna vantaġġ li t-temperaturi tagħna mhumiex kesħin. Allura l-vantaġġ li għandna li inti jekk għandek dan il-virus ma jdumx ħafna fuq is-surfaces, allura hemm inqas ċans li persuna jista' jittieħed. Però li rridu nagħmlu hija idum kemm idum dan il-virus fuq is-surfaces għaliex inti ma tafx meta kien hemm persuna li seta' kien infettat, il-miżuri li rridu nieħdu huma li naħslu jdejna ta' spiss, jekk m'għandniex sapun u ilma nużaw l-alkohol rabs jew inkella l-ġels u nevitaw li nqogħdu mmissu wiċċna u jdejna għaliex dak huwa l-mod kif aħna ħanresqu l-virus lejna. Imma ġifieri jekk jiena ma nafx ta' ma nifhimx nixxi burger veġitarjani, ma nixxi burger u tfaw fil-friża. Iva. Kolla l-kaxxa bil-mikrobi, tfajnija fil-friża. Iva. Dak jifriża ruħu Mela, aħna nafu li meta inti għandek ikel, it-trasmissjoni ma tiġix mill-ikel, però inti jekk tmiss oġġetti li jkollok l-affarijiet qed imissu magħhom. Allora l-aħjar mod li inti tevita. Xi ħadd miss ħobża illi kien kontaminat. U jindik ħadd biċċa. Jekk inti kilta kważi immedjatament tajjeb, hemmhekk jista' jkollok ċans, però importanti ħafna li l-persuni jaħslu jdejhom ta' spiss. Ħalli inti jekk tmiss Għallu xed tifmek tajjeb, għax din mhux qed jifhmu għan-nies. Mela ngħidu li dan huwa bott konserva. Mort, ġibtu mill-iskaffa, kif qabattu jista' jkun li ta' qabli missu u nfettaħ, naqblu? Mela bħalissa għandi bott konserva jien infettat. Però jekk inti għandek persuna li għatas ġa idejh. X'inhi? Tajjeb, inti tkollok persuna. Għalissa ma milċejjin, mela da fettat. Mela jiena jekk nagħmel hekk, ndaħlu fil-basket u nagħmel hekk. Iva. Jista' jkun laħat il-virus. Għalhekk aħna nagħmlu rakkomandazzjoni mhux bil-fors lest, mela. Mhux lest, alla xirrid nagħmel u wara kif qed ngħid sew. Għax nara fimti xien tal-ewwel, mela jiqbad dal-van. Dan itfaw fil-basket, jew tax-xirja u x'inhi, u jiena naħsel idejja jkolli dan qed nġorru miegħa jien da naħsilha biex issa jien ħadd il-virus minn hemm. Imbagħad meta nasal id-dar bil-basket issa f'idejja l-affarijiet, dawk irid naħsilhom. Importanti timsaħhom, tajjeb, ħalli inti tkun tista' ikun hemm xi kontaminazzjoni inti tista' tneħħi. U wara li nimsaħħom għax jista' jkun ħadtu. Eżatt, nerġa' taħsel idejk. Dawn rridu niftakruhom li inti tista' tassumi li kwalinkwa oġġett seta' kien hemm xi ħadd li qatas jew inkella sol, allura dan imtela bil-mikrobi. Jew inkella xi ħadd li qatas jew sol ġa idejh
sejħ, allura x'inmexxa ħaġa huwa hemmhekk ikkontamina dak l-oġġett. M'hemmx għalfejn aħna noħolqu panik li kull ħaġa tista' tkun kontaminata, l-uniku ħaġa li rridu nagħmlu hija li naħslu idejna ta' spiss u nevitaw li missu idejna ma' wiċċna għaliex hemmhekk tkun qed qarrab dawn il-viruses. Il-wiċċek tmissu ma tkunx taf. Eżatt. Jien issa sir konxu anke minn dak l-esperiment. Iva, però importanti nifhmu wkoll li dan jaħdem kollu skont il-load tal-virus. Jiġifieri inti skont kemm inti ħadd numru ta' viruses li ressaqthom li replejn il-ġisem tal-bniedem. Għaliex inti rid ikollok ċertu ammont ta' viruses li biex imbagħad qabad l-infezzjoni lill-persuna. Kif minn daw il-ħafna nies sissa li għandhom virus, il-virus għaw fiqu tnejbis. Mela, dan irridu nfehmu tajjeb. Aħna nafu li l-maġġor parti tal-każijiet li kellna aħna kienu kollha f'stat ta' saħħa li huwa tajjeb ħafna. Infatti, is-sintomi li kellhom kienu vera sintomi li kienu ħfief ħafna. Infatti, aħna biex inkunu nagħmlu dak ir-recovery, tajjeb li klinikament ngħidu li huwa recovery, aħna nkunu rridu nagħmlu żewġ testijiet li huma negattivi 24 hours apart. Issa, dak ifisser li l-persuna jkun qiegħed elimina il-virus minn ġa fih. Ma jfissirx li hu komplementament m'għadux infettiv għaliex aħna wara li joħorġu negattivi nżommuha 15-il ġurnata oħra kwarantina biex inkunu ċerti. Però jista' jkollok nies li jdumu ħafna jibqgħu jekskritjaw il-virus għaliex inti tibqa' tagħmilhom it-test jibqa' joħroġ pożittiv. Għalina l-persuna ma jkunx għadu fi stat li huwa malit. ċerti li m'għandux. Eżatt, aħna nkunu ċerti u l-recovery dak li tfisser għalina. Ok. Li għadu ma mitħati ħaġa sabiħa u ħaġa tajba, mhux hekk? Il-vantaġġ li għandna hija li jekk tħares lejn il-każijiet li kellna aħna għandna qisu beħt wieħed nofshom li kienu travel related, jiġifieri kellek nies li kienu msifrin. U l-maġġor parti tan-nies li sifru speċjalment fix-xitwa kienu nies li huma pjuttost ta' età żgħira. Tajjeb naraw li l-anzjani iżjed imorru holidays fis-sajf. Allura n-nies li kienu esposti kienu nies li ma kellhomx daqshekk riskju. Anke l-każijiet li qed ikollna bħalissa ftit minnhom li kienu daqshekk anzjani. U jekk ikunu fiequ. U mbagħad ikunu perikolużi li jkunu man-nies. Mela, la darba inti jkollok ir-recovery u għaddejt 15-il ġurnata oħra, hemmhekk inti ma jkunx għadhom infettivi lil ħaddieħor. Li nafu wkoll hija li issa nibdew nistennew li minn dawn in-nies li diġà mardu bil-virus bil-mod il-mod jibdew jibnu l-immunità. Allora ħajibda jkollna persuni hemm barra li għandhom diġà l-immunità għal dan il-virus. Infatti għandna ħsieb ukoll li aħna nagħmlu seroprevalence study ġifier studju biex naraw kemm hemm nies hemm barra li għandhom l-immunità għal dan il-virus. In-nies li qegħdin jiksru il-liġi jaħlu l-flus vera u joħorġu għax ikunu kwarantina u jekk ikollhom il-virus ukoll. Żewġ affarijiet jiena ġifieri għandna min għandu l-virus. Tajjeb, jew fil-periklu li għandu. U għet joħroġ, għalija jista jidħol mal-ISIS, għax huwa terrorista, sorry, qed ngħidha ma jiex niġġudika, għax inti terrorista xi jagħmel, mhux ikollu l-bomba, mur, jisplodi lilu nifsu u l-dak li jkollu miegħu. Dan hekk qed jagħmel, jiġifieri aħna rajna stejjer l-Italja u Spanja ta' nies li mietu, jiġifieri mietu nies waħedhom ukoll għaliex ġifieri. Sfortunatament ħafna nies ma jafux vera din xi tfisser. Titara l-istampi qudiem għajnejk ħalli tara vera fejn jista' jwassal dan il-virus. U hemmhekk aħna rridu ndaħlu sens ta' solidarjetà u sens ta' responsabilità. Allura għax ma ta' mek jikser il-liġi ma tagħmlulux house arrest, ma jistax joħroġ. Mela, inti għandek aħna hemmhekk qegħdin nagħmlu mezzi ta' kwarantina billi il-persuni qegħdin insegwuhom imorru regolarment. Bħalma qegħdin taraw in-numru ta' inspections qegħdin isiru qegħdin ikomplu jżidu u aħna għandna l-multa ta' 3,000 għal dak il-persuna li qiegħed f'kwarantina u ta' 10,000 għal persuna li huwa f'iżolazzjoni. Aħna ma nieħdux pjaċir li nagħmlu dawn il-multi, anzi għalina żed ma nara nies li qegħdin jaħlu l-multi għalija hija xi ħaġa li ma wasalniex biżżejjed biex indaħlu dik ir-responsabilità li hija biżżejjed biex in-nies jibdew jobdu dawn il-mezzi li aħna għandna bżonnhom bħala kontroll. In-nisa pregnant ukoll fil-periklu. Nisa pregnant hemm ħafna studi li għaddejjin, tajjeb, bħalissa ftakru li dan il-virus beta f'Diċembru. Allura ma tantx għandna esperjenza mill-bidunet qatt ma kellniex twelid ta' trabi minn meta beda dan il-virus, allura ma nafux eżatt qed jiġri. Nafu però li kwalinkwa virus li jista' jaqbad mara li tqila jista' jaffettwa l-tqala tagħha. Ma xi jagħmel ar-raġel xi jagħmel joqgħod magħha ma jmux ix-xogħol. Mela, importanti ħafna li jekk inti għandek nies li huma f'kuntatt ma' nisa li huma pregnant, importanti li inti dak il-persuna jieħu l-mezzi u prekawzjonijiet li huma meħtieġa biex kemm jista' jkun u jnaqqas
iċ-chances li jista' jimratu u jaddih lil mara li hija tqila. Ġifieri qod id-dar qed tgħid inti. Jista' jmur għax-xogħol, però jista' jipprattika affarijiet ta' social distancing tajjeb kemm jista' jkun jieħu l-mezzi ta' prekawzjoni hu wkoll. Ok, dawn l-anzjani u anka n-nies l-oħra li se jkunu anka minnu ġifieri qed joqgħod attent li ma joħroġ. Jistgħu jmorru passiġġati daw? Aħna qegħdin noqogħdu attenti pereżempju dawn in-nies fejn jkunu qegħdin imorru. Għandek ċertu nies li iva tista' pereżempju tgħid ħalli jmur għal vera bżonn news, pereżempju għandek xi ħadd li għandu farm tal-annimali tajjeb, dan ħajmur. Passiġġata, mela. Biex jiċċaqlaq ftit. L-anzjani qegħdin nagħmlu rakkomandazzjoni biex kemm jista' jkun joqogħdu ġewwa tajjeb u ma joħorġu biss jekk għandhom bżonn kura medika. Għaliex iridu noqogħdu attenti li dawn huma nies li huma vulnerabbli ħafna. Jekk ħajkollna n-nies jibdew joħorġu daw l-anzjani li huma iktar vulnerabbli u jibdew jiltaqgħu ma' ħafna nies, hemmhekk nkunu qegħdin nirriskjaw. Fil-fatt intom anka xi bdiewa għax again għal ħares daw tal-65 sena ħafna minnhom ikunu bdiewa jifqu għax wabbli jaqaf il-ħaxix. Se tagħtuhom xi eċċezzjoni. Infatti iva, kellna diversi nies li jrabbu l-annimali xorta iridu jibqgħu jgħixu tajjeb, importanti ħafna li x'għandna bżonnhom għall-ikel tagħna u aħna qegħdin naraw jekk inti persuna li għandek l-annimali li m'hemm ħadd li jista' jmur joħodlok ħsiebhom, iva tista' tmur li inti tagħlef il dawn l-annimali, però importanti li ma ddumx barra ħalli tnaqqas iċ-chances li tista' tiltaqa' ma' xi ħadd li għandu l-virus. Mela, qed joħroġ test bid-dera tista' tagħmlu d-dar. Taħseb li se jkollna dat test għax ara kemm nifrankaw kif. Dak huwa xi ħaġa li hija differenti, mela. Importanti li nfehmu li aħna meta rridu nagħmlu test ta' persuna jekk għandux is-sintomi iwa li inti tagħmlu permezz li tagħmel swab tajjeb fil-gerżuma biex tara jekk hemmx il-virus dak il-ħin u dak isir fil-laboratorju permezz tal-PCR tajjeb li hija teknoloġija kif taqbad partiċelli minn dan il-virus. Dak huwa it-test li huwa diagnostic, ġifieri taf li llum għandek dak il-virus. Dawn it-testijiet li qegħdin jgħidu l-home kits tajjeb huwa test ta' serology ġifieri biex inti tara dawk is-suldati li inti tkun bnejt. Però dak ifisser li diġà inti għaddietlek l-infezzjoni. Allura għal kwistjoni ta' iżolazzjoni jew inkella diagnosi tal-persuna biex inti tara jekk għandux bżonn iddaħħlu l-isptar jew inkella tkompli tikkurah mhux tajjeb, huma tajbin biss jgħidu li għandhom miljuni se jqasmu miljuni. Però dawk huma qegħdin hemmhekk biex jaraw, fatakar l-Ingilterra mhumiex fil-fażi li qegħdin aħna fiha, aħna għadna fil-bidunet. L-Ingilterra diġà nfirxet ma' kull imkien. Allura l-iskop tagħhom l-Ingliżi hija biex jaraw kemm għandhom nies li diġà għandhom immunità. Dik hija xi ħaġa li ħad tiġi minn hawn ftit żmien ieħor aħna li nittestjaw l-immunità. Okej, naf li ma tistax tgħidli, ma tini idea. Kemm żewġ dati biex dati meta se neħu l-pik, ġifieri kemm fadal? Huwa diffiċli ħafna li inti tkun taf meta ħadd ilħaq il-pik. Imma ġimagħtejn le ġimgħat. Aħna qed nixtiequ. Iċ-chances x'etara. Aħna nixtiequ li nilħqu l-pik tard kemm nistgħu. Okej. Xi tfisser ma' xahar ieħor? Iżjed ma' d-dewwima. Ma kemm qed għandkom ideat ta' kemm. Jista' jkollok ideat, però iżjed ma tawwal din il-pik, inti iżjed għandek ċans li n-numru ta' każijiet jibqgħu tilejn bil-mod il-mod. L-idea għal-metru, pereżempju, meta tkun taf li inti wasalt fil-pik u rġajt bdejt nieżel, ovvja x'in inti tibda tara li trend hija konstanti li hija nieżla l-isfel. U hemmhekk aħna nistgħu nibdew naraw li inti għandek in-numru ta' każijiet. Imma tkun pik ta' ideal, pereżempju tgħidu sena. Għandek diversi ideali li inti fejn tista' tasal li huma kollha modelli li huma qegħdin mibnija skont x'miżuri aħna nistgħu nieħdu f'kull fażi. U xi data ta' meta se neħorġu minnha din? Nixtiequ li d-data tkun kemm jista' jkun iddum biex aħna kemm jista' jkun dawn il-miżuri nkunu nistgħu nagħmluhom bil-mod il-mod għaliex nafu li l-uniku mod li inti ma ttawwalx hija billi jkollok pik f'daqqa waħda bħalma proprju kellhom l-Italja. Aħna ma rridux li l-poplu Malti nispiċċaw f'sitwazzjoni fejn ma nkunx nistgħu nofruhom il-kura. Nagħmlu ċara, aħjar fit-tul. Imma ħansaqsik l-aħħar ħaġa se noħorġu minnha. Aħna qegħdin il-ħidma tagħna kollha hemmhekk biex aħna nkun nistgħu nsalvaw kemm jista' jkun ħajjiet tajjeb, nkun nistgħu aħna n-nies noħorġuhom minn din is-sitwazzjoni li jibqgħu b'saħħithom tajjeb kemm jista' jkun, però waħedna ma nistgħu nagħmlu xejn waħedna. Huwa kull persuna mbarra li għandu r-rol tiegħu li ħares lejn dawn ir-rakkomandazzjoni li qegħdin nagħmlu għaliex huma l-persuni li jistgħu dawk in-nies li ngħidula dik break the chain. Ġifieri jekk għandek il-katina li inti qed tferrex il-virus minn persuna għall-oħra, huwa il-persuna li qed jarana barra li huwa responsabbli li waqaf din. Fil-fatt kont qed nitkellem miegħek iktar kmieni, jiena ngħid il-virus ma jinxteriġ.
imma aħna nġerdu. Ekku, U waħdu ma jagħmel xejn. Ftakar li dan huwa virus mejjed. Mejjed, Ġifieri aħna mejjed. nistgħu niġġildulu. Intuħu l-ħajja aħna. Jekk aħna ma ntuħx il-ħajja aħna. Iva, eżatti li aħna nirridu. Ġifieri meta nagħmlu ma nobdukomx li nkunu qed nagħmlu Eżatt. virus mejjed. Intuħu l-ħajja u nitfaħġu fina u nitfaħġu U tfaħ il-ħatiħor, ikun qisna aħna il-karozza li qegħdin inwasslu dan il-virus lil ħatiħor. Ma nistgħux inkunu l-karozzi, rridu nqirdu dan it-trasmissjoni Nħalluh personala u nħalluh jispiċċa waħdu. Grazzi ħafna, mhux tal-li ġejt, imma aktar aktar. Huwa tim tajjeb ngħid li huwa tim sħiħ hawnhekk, huwa tim sħiħ li għandna ma nistax nsemmi lil kulħadd imma tobba tas-saħħa pubblika, tobba li jaħdmu fil-kura primarja, għandek in-nies li jaħdmu f'Mater Dei, imma wkoll dawk in-nies kollha li qegħdin madwarna jaħdmu f'entitajiet kollha differenti għaliex dan huwa tim li flimkien l-entitajiet kollha flimkien mal-poplu Malti nistgħu nevitaw il-konsegwenzi li jista' jkollu dan il-virus. Nirringrazzjak, Mark għalli qed jgħidu anke li hemm ix-Charmaine Watch. Smajta di? Le. Ix-Charmaine Watch, ġifieri l-ħin meta nistennew ħadd iġi tgħidilna x'inhu jiġri. Grazzi, profs. Grazzi.